Il-Prim Ministru Robert Abela njora l-kollox l-akkużi serjissimi li qed jaffaċċja l-Ministru Carmelo Abela, l-istess Ministru li jaħdem fl-uffiċċju ħdeħ f'Kastilja. F'dawn l-aħħar ġimgħat Carmelo Abela kien interrogat mill-Pulizija brabta mal-isparatura u l-attentat ta' serq fuq il-Bank HSBC fl-2010. Iżda quddiem dan l-iżvilupp importanti, Robert Abela baqa' joħroġ u għall-Ministru tiegħu, anzi l-ħadd filgħodu fil-messaġġ politiku li wassal reġa' ftaħar bil-kunċett ta' moviment illi kien sawwar Joseph Muscat u li Carmelo Abela għadu parti integrali minnu. Intervistat fil-barrakka ta' fuq il-ħadd filgħodu, Robert Abela qatta l-ħin kollu tal-attività politika jattakka lill-Partit Nazzjonalista u jqabbel il-pandemija mal-kriżi finanzjarja tal-2009. Robert Abela semma l-onestà, l-importanza li ma jitħak b'ħadd u li ma jħalli lil ħadd waħdu. Iżda mkien ma ta' tweġiba diversi domandi li tul l-aħħar xhur bdew jistaqsu sidien ta' barijiet u każini, mużiċisti, DJs u artisti, kif ukoll professjonisti sportivi u sidin tal-ġims li tħallew kompletament waħedhom għal ġimgħat sħaħ. Fis-stqarrija l-Partit Nazzjonalista qal li matul l-intervista l-Prim Ministru kompla jiftaħar u jirkeb fuq is-sistema proposta mill-Partit Nazzjonalista dwar il-vouchers, sistema li kellu jirrikorri għaliha għal darba darbtejn. Abela semma wkoll ir-riforma fil-liġi tal-kera fejn minkejja l-ftaħir baqa' ma semma xejn dwar il-fatt li njora l-proposti tal-Partit Nazzjonalista li fihom kien hemm l-opportunità li tissolva din il-problema darba l dejjem.